kienu għal-ħabta tal-11:30 tas-Sibt li għadda li bdiet ġirja kontra l-ħin mill-pumpieri biex jitfu kemm jista' jkun malajr nirien li tkebsu fil-miżieb. In-nirien erdu mhux biss bosta siġar iżda wkoll ħidma ta' 20 ta' snin minn madwar 300 kaċċatur u nassab. In-nar tas-Sibt li għadda ħalla ħsara kbira fil-miżieb kif qed taraw anke warajja bosta siġar mietu u oħrajn ixxawtu bin-nirien. Tkellimna ma' membri tal-FKNK ta' kaċċaturi u nassaba li jieħdu ħsieb dan is-sit matul is-sena u b'dispjaċir kbir qalulna li l-ħsara li saret kienet waħda kbira. David Briffa qalilna li kieku ma kienx għax-xogħol ta' żbir ta' siġar li sar mill-membri tal-FKNK kieku llum ma fadalx siġra waħda. Spjega li bosta siġar li jkunu xxawtu bin-nar imutu waqt li l-ikbar ħsara saret lill-biodiversità tal-post. Iż-żebbuġ forsi jarġa' jirmi, imma l-prinjoli wans li jixxawwat imut. L-ikbar ħsara li saret narġa' ngħid hija l-biodiversità li kien hawn. Kameleonte, wiża, xaħmet l-art, bejtiet tal-buful. Waqt li stqar li beda l-proġett ta' riġenerazzjoni qal li jridu jistennew sa' Ottubru biex jaraw li msiġar mietu għal kollox biex imbagħad jibda jitneħħa l-materjal il-ħażin u jerġgħu jibdew jitħawlu siġar ġodda. Is-Sur Briffa qalilna li min-naħa l-oħra in-natura wkoll tagħmel il-parti tagħha sabiex ċertu speċi jerġgħu iżidu l-popolazzjoni tagħhom f'dan il-masġar. Qal li kienu bosta laqdiet li joffrew l-għajnuna tagħhom fil-waqt li l-FKNK għaddejja wkoll b'diskussjonijiet mal-Ministeru tal-Ambjent dwar triq il-qudiem fosthom biex jiżdied l-infurzar tar-regoli. Dan għax mhux l-ewwel darba li persuni li jikkampjaw fil-masġar iqabdu n-nirien biex isajru anke jekk dan mhux permess. Stqar li din mhux l-ewwel darba li saru atti ta' vandaliżmu fuq il-post. Saħansitra l-lejl ta' wara l-inċident persuni mhux magħrufa xerdu ammont ta' żibel f'parti mis-sit. Aħna biex qabad in-nar għandna ma nafux. Għandna s-suspetti tagħna, l-evidenza li għandna tajnihom kollox il-pulizija, issa qassija l-pulizija biex taħdem hija. One News huwa infurmat li fost l-evidenza li tista' titfadawl fuq kif tqabdu n-nirien, il-pulizija għandha n-numru tal-vetturi ta' persuni li ntlemħu ħirġin mis-sit wara li tkebsu n-nirien, filwaqt li nstab apparat li se tantuża biex jitqabdu n-nirien. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.